Xita ta' umbrella l-flajru u ta' kull kulur. Homor, sofor, oranġjo u fuq kollox umbrella l-ħodor u blu. Iż-żewġ tilwien marbuta ma' soċjetajiet mużikali fil-lokalità ta' Ħaż-Żabbar. L-fl-aħħar sigħat, rat waħda mit-toroq tagħha tinkesab b'aktar minn 1500 umbrella. Dan bħala parti minn attività mużikali li se tittellem il-Kunsill Lokali fid-9 ta' Ġunju li ġej. One News segwa mill-qrib il-ħidma li saret il-ġimgħa fil-għaxija biex inħolqot atmosfera maġika kkulurita biss-sin tkun Mark Vella Bonnici jgħid kif il-lokal qed ikompli jieħu l-kulur b'inizjattivi bħal dawn. Bħalissa għaddejjin bi-proċess li ndaħlu umbrellel tip ta' sequence. L-iskop tagħha huwa biex noħolqu disin mill-lajru. Qegħdin ngħaddu l-umbrellel eżattament ċentimetru ċentimetru il bot minn xulxin. Qegħdin norbtuhom, niftħuhom u ndendluhom mal-ventijiet. Alan Joseph Borch qal li din l-attività ġabet iż-żewġ soċjetajiet mużikali taħt umbrella waħda. Qatt jaf il-pika li teżisti minħabba li kbar żewġ umbrellel li ġewwa Malta u hekk din it-triq qed ħdimna flimkien ħadd imtela kollha umbrellel biex turi wkoll li għalkemm ovvjament ikun hemm ir-rivalità bejn il-ġiex każini imma wkoll naħdmu flimkien ovvjament għal ġid ta' Ħaż-Żabbar u l-komunità. Julien Xikluna esprima s-sodisfazzjon li din l-inizjattiva qed tkompli taqgħet il-lokal. Il-pejka nsemmuha biss fil-festa faqdiet u f'attivitajiet bħal dawn li qed jorganizza l-Kunsill dejjem ipprovaw nagħtu s-sapport tagħna, ebni li naħdmu flimkien ħadd ikun sodisfazzjon tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Barra li se jġib laqda fil-komunità, dan l-avveniment se jkun l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u se jpaxxi lajn ta' dawk li jżuruh. Skop warajja din ħaġa apparti ovvjament li ħadd tkun xi ħaġa sabiħa li nistieden in-nies jiġu jarawha waqt l-attività. Naħseb hija l-unika darba fejn verament laqdiet kollha inaqdu flimkien biex għalhom wieħed qegħdin naħdmu għall-proġett komuni ġewwa Ħaż-Żabbar. Il-proġett tal-umbrellel fis-sema ra l-bidu tiegħu fil-Portugal u mexa fatt ta' pajjiżi oħrajn. Ħaż-Żabbar, l-umbrellel mistennija jiqpaw joffru xi ftit tal-kien mis-sħana tas-sajf sal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Settembru li ġej, bit-tama wkoll li sa dakinhar jiqpaw jilqgħu għad-del u mhux għall-iskop li għalihom ġew ivvintati.